Il-Gwardja tal-Unur tal-Forzi Armati formata mill-banda u 4 stakkamenti ta' soldati selmu lill-Prim Ministru Roberta Bela u lill-President Mirjam Spiteri De Bono mal-wasla tagħhom fi Pjazza San George fil-Belt, l-istess post fejn nofs seklu ilu l-Armata wkoll selmet għall-ewwel darba lill-Kap tal-Istat Malti. Wara s-salut nazzjonali lill-President, Dr. Spiteri De Bono spezzjonat il-Gwardja tal-Unur biex minnu fih wara il-Banda tal-Forzi Armati ta' twirja illi matula daqqet 5 siltiet mużikali. Spikka il-moment meta s-soldati mużiċisti iffurmaw in-numru 50 biex jikkommemoraw il-ġublew tad-deb ta' Malta Repubblika. Wara l-banda weħida, il-parata s-suktat billi daħlu frazzjoni l-4 stakkamenti li mmarċjaw bil-mod u bil-ħeffa waqt li ffurmaw lit-traxe. Lejn l-aħħar, is-soldati sparaw il-fedeġwa, nar ta' ferħ. Bis-soldati jisparaw l-armi tagħhom b'mod maġġel għal 3 darbiet mifruda kull darba bid-daqq ta' fanfarra. Din il-wirja tirrappreżenta l-ferħ u s-sens ta' ċelebrazzjoni waqt parata militari ta' livell għoli bħalma hija dik ta' Jum ir-Repubblika. Il-parata saret quddiem qatt ta' mistednin distinti li segwew minn mal-ħajt tal-Palazz tal-Gran-Mastru. Il-pubbliku segwa minn pożizzjoni tajba billi ntuża l-enclosure armat fil-pjazza għall-ispettakli l-istorja aħna.